Il-mużika bdejt nieħu interess fiha meta kont teenager, dejjem xtaqt inkanta, u mbagħad spiċċajt bdejt nikteb mużika u minn hemmhekk dejjem tibqa' dej. Il-Minuta tibda issa, Claude Vancell, kantant. Kieku kellek tagħżel mument partikolari mill-karriera tiegħek li tħossok vera kbur bih jew li tibqa' tiftakru x'ikun dal-mument? Nagħżel meta ħadt sehem fil-Minuta Song for Europe. Kont għadni tfajl ta' 20 sena, ktibt kollox jiena, produċejt kollox jiena, l-evolja ħafna nies qaluli le, mhux sejjer nexxielek u ma rnexxieli xorta. X'inhu l-proġett il-kbir li jmiss tiegħek issa? Issa qed naħdem fuq Akustika, flimkien ma' 9 nies oħra, nifukaw fuq reinterpretazzjonijiet ta' mużika mod akustiku u se nkunu qegħdin nippreżentaw Akustika Presents the Acoustic Club. Il-kunċert se jsir Sala San Domingku il-Belt fis-27 u 28 ta' Frar, fit-8. Il-post huwa bellezza u noħolqu ambjent vera sabiħ, mużika live u atmosfera l-udjenza sabiħa tagħna.